Immedjatament wara li tħabbar il-budget, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi appella lin-nies biex jagħmlu sagrifiċċju. Issa għalhekk l-appell tagħna lil kulħadd illi ejjew naħdmu flimkien fejn għandna bżonn nagħmlu sagrifiċċji nagħmluh. Iżda mistoqsi minn One News dwar jekk hux se jkunu li jagħti l-eżempju ma jibqax jieħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li talilu nnifsu lill-Kabinett bħal mamlu Prim Ministri u Ministri f'pajjiżi oħra Ewropej, Lorenz Gonzi wieġeb hekk. Jiena niftaħar illi bid-strateġija tal-Gvern m'għandniex għalfejn nagħmlu dak l-affarijiet. F'pajjiżi oħra Ewropej, numru ta' Prim Ministri u Ministri għażlu li jnaqsu jew jiffriżaw is-salarji tagħhom minħabba s-sitwazzjoni finanzjarja. Iżda Lorenz Gonzi qed jgħid li bl-istrateġija tal-Gvern m'għandux għalfejn jieħu miżuri bħal dawn. Il-Prim Ministru qal dan fl-istess ħin li stqar li kieku kellu jiddeċiedi llum ma kienx jagħti żieda ta' 500 euro lilu nnifsu u lill-membri tal-Kabinett. Però dik hija deċiżjoni li tieħdet 3 snin ilu meta x-xenarju madwar id-dinja kien differenti. Kieku kelli nieħu deċiżjoni llum ma kontx nieħu dik id-deċiżjoni. Minkejja din id-dikjerazzjoni iżda l-Prim Ministru bl-ebda mod ma rid jintrabat li huwa u l-Ministri issa se jkunu qed jifqu jieħdu din iż-żieda. Għal kuntrarju bħala medja matul l-2008, l-2009, l-2010 u din is-sena se jkunu ħadu f'żieda biss mas-salarju tagħhom ma' 26,000 euro kull sena. Dan fl-istess ħin imbagħad li fl-aħħar sigħat il-Prim Ministru talab lill-poplu jagħmel is-sagrifiċċji. Fil-budget il-Gvern iddeċieda li ma jieħux deċiżjoni fuq il-lif tal-maternità u fil-waqt li qal li hu issa qed jaqbel li dan għandu jiżdied tefa' responsabilità fuq l-imsieħba soċjali. Il-Gvern qis li din il-miżura għandha tidħol wara diskussjoni mal-MCSD. Għalhekk il-Gvern qed jitlob l-MCSD biex sal-aħħar ta' din is-sena jiddiskutu u jikkonkludi kif l-aħjar tiġi imdaħla din il-miżura u kif ikollha lanqas impatt negattiv fuq is-settur privat, speċjalment in-negozji iż-żgħar. Il-Gvern qed jistenna li l-imsieħba soċjali jaqblu bejniethom sal-aħħar ta' din is-sena, jiġifieri sa xahar ieħor, dan meta l-istess imsieħba soċjali anke fl-aħħar laqgħa tal-MCSD qabel il-budget qalulu li ma kienx hemm qbil. Aħna fil-MCSD fl-aħħar laqgħa li kellna l-ġimgħa mal-Gvern qed ngħidu speċifikament illi ma konniex favur illi daħħal jestendi l-lif tal-maternità mingħajr diskussjoni. Il-Gvern ma kellux il-kuraġġ f'dan il-budget illi jiddeċiedi dwar il-maternity leave. Għal fatt illi qed jgħid illi ħajtfaħħa quddiem l-MCSD. Meta l-Gvern stess jaf illi fl-MCSD m'hemmx qbil dwar dan bejn min ħaddem u l-unions. U fejn tidħol il-maternity leave konna qed nippretendu li llum tidħol fis-seħħ il-maternity leave u mhux kif qed naħsbu li issa qed ngħidu ħanistudjaw jew xi ħaġa hekk. Il-fatt li l-Gvern issa qed jgħid li qed jaqbel li jkun hemm estensjoni fil-lif tal-maternità kienet interpretata mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat bħala U-turn min-naħa tal-Gvern. Il-Partit Laburista kien favur l-estensjoni tal-lif tal-maternità sa minn qabel bdiet id-diskussjoni fil-Parlament Ewropew. Fuq is-suġġett l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna kien ħejja rapport dwar l-impatt ekonomiku u l-benefiċċji u l-ispiża fuq pajjiżna. Sa meta tgħid li ħajżid il-Partit Laburista hija kumpliment kbir illi hu ħariġa talabni nagħmel l-istudju eċetera eċetera kien konvinċenti u l-Gvern qal ma kritikax u issa qiegħed jipproponih. Hija ġifieri għall-inqas qiegħed janderlinja li mhux veru li l-Oppożizzjoni tikkritika biss u m'għandix proposals jew inkella ittaħbihom da kollu. Ġifieri dan huwa case in point. Minn dan ir-rapport jirriżulta li b'miżuri bħal dawn Malta għandha l-opportunità li tara żieda ta' 9% ta' nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Konferenza tal-aħbarijiet il-MEPA ħabbret li d-Direttorat tal-Ambjent qed jipproponi li jinħareġ permess ta' 9 xhur biex jitħaddem l-impjant tal-Power Station f'Dellimara. Dan bilan li f'dan il-perjodu kumitati li se jinħatar apposta jagħmel monitoraġġ tal-emissjonijiet u l-iskarti li se jkun qed jiġġenera dan l-impjant li jaħdem bil-heavy fuel oil. L-istess direttorat qed jipproponi li fuq dan il-kumitat ikun hemm id-Direttur tal-Ambjent Petra Bianchi u rappreżentanti mill-Ena Malta u dawk li qed joġġezzjonaw għal dan l-iżvilupp. Il-kundizzjoni li qed issir ma' dan il-permess li qed ikun propost u li dan l-impjant jaħdem bil-heavy fuel oil u bid-diesel. Il-ġenerazzjoni tal-elettriku b'sistema li taħdem bil-heavy fuel oil ma tistax taqbes 10 kili ta' kubrit għal kull tunnella ta' fuel.
Parti mis-sistema tal-ilma fl-isptar Boffa kellha tingħalaq mill-awtoritajiet wara li rriżulta preżenza ta' mikrobu tal-Leġjonella. F'istqarrija l-Ministeru tas-Saħħa filwaqt li kkonferma l-preżenza ta' dan il-mikrobu qal li kif il-prassi ttieħdu minnu fih il-prekawzjonijiet kollha neċessarji. Jirriżulta li minkejja li l-kontaminazzjoni instabet biss f'parti waħda tas-sistema tal-ilma, is-sistema kollha ġiet trattata filwaqt li mistennija jittieħdu aktar kampjuni fil-ġranet li ġejjin sabiex is-sistema tal-ilma tibqa' tiġi sorveljata. Sentenza ta' 10 snin ħabs u multa ta' 15,000 euro għal John Fenek ta' 48 sena minn San Pawl il-Baħar. Fit-tmiem ġuri tard il-biraħ fil-għaxija Fenek instab ħati bi traffikar ta' droga b'verdett ta' 7 voti favur u 2 kontra. Filwaqt li b'verdett ta' 8 voti favur u 1 kontra instab ħati li kellu fil-pussess tiegħu droga bl-intenzjoni li jitraffika. Sa dan it-tant raġel ta' 42 sena mill-Birgu qed jinżamm taħt arrest preventiv wara li tressaq il-qorti akkużat li tada itta sikkina lil żewġ Rumeni. Il-każ seħħ fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd li għadda f'Paċivil. L-akkuża kontra l-Malti tajt li d-delitt ma kienx esegwit minħabba xi ħaġa aċċidentali u indipendenti mill-volontà tiegħu. Wieħed mir-Rumeni li joqgħod San Pawl il-Baħar kien iddaħħal l-isptar Mater Dei u għamel xi ħin anke fil-periklu tal-mewt.